Fatti li għandu fidejh One News jikxfu l-animu tal-kampanja li se jkun qed jimmonta l-Partit Nazzjonalista fi żmien li ġej. Fidejn għandna dettalji esklusivi f'dik li hija li oħra mill-qalba tal-Partit Nazzjonalista. U fis-sigħat li ġejjin se nkunu f'pożizzjoni li nikxfu l-istrateġija ta' Simon Busuttilu sħabu maqbula f'laqgħa nhar it-tnejn illi għadda. Din mhix l-ewwel darba li wasal għandna tarif minn laqgħat ristretti tal-Partit Nazzjonalista. Saħansitra qabel l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali żvelajna recording li kixef li Chris Said jispjega l-miri tal-partit għal dik l-elezzjoni. L-istess se nagħmlu din id-darba. Fil-fatt il-billboard li l-Partit Nazzjonalista nieda l-ġimgħa filgħodu huwa biss element wieħed minn dik li se tkun kampanja aggressiva. Kampanja li għandha l-appoġġ ta' Beppe Fenekadami li quddiem dan il-billboard staqsejnieh għad ta' mistoqsijiet. Fosthom xi rwol għad għandu Richard Kakija Caruana il-moħħ wara Gonzi PN. Iva, Richard Kakija Caruana m'għandux rwol attiv fil-Partit Nazzjonalista llum. M'għandux rwol fl-ebda pjanijiet tal-Partit Nazzjonalista assolutament iċħada din. Naturalment, Richard Kakija Caruana huwa persuna li tappoġġja l-Partit Nazzjonalista, però Richard Kakija Caruana mhuwiex l-ebda struttura organizzattiva tal-Partit Nazzjonalista. Laqas fi strateġija. Wasal għal widnejna wkoll li fil-gażini nazzjonalisti qed jissemma li l-protesta ta' nhar il-Ħadd trid tkun suċċess għaliex inkella l-Partit Nazzjonalista ma jkunx jista' jibqa' dej passi li fost oħrajn għandhom lan li jitfgħu daw l-ikraħ fuq pajjiżna. L-attivisti fil-gażini qed tgħidulhom hija niddistabilizzaw l-ekonomija. Tiċħat li qed tagħmlu dan? Iva niċħat. Però mhux hekk qed jgħidu l-attivisti tagħkom stess, vera jew le? Iva niċħat. B'kuntrast ma' dak li għal Fenekadami dan l-aħħar anke membri Ewroparlamentari qegħdin ixerdu fuq is-siti soċjali diskorsi li jihduna lura snin 80. Staqsejna dwar hekk ukoll. Din hija politika ta' parti ġdid tgħid l-attivisti nagħmlu kampanja ta' snin 80. Għandi mistoqsija oħra bħal ma' ieħor. Ġustifikata tgħidulhom nagħmlu kampanja ta' snin 80. X'lilek qed inkellem, I'm sorry. Speċjali press conference nizlu kamera.